L-Awtorità għall-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur ippubblikat żewġ charters bilan li dawk li jiġu bżonn is-servizz tal-banek jew entitajiet finanzjarji oħra ikunu jafu sew x'inhuma drittijiet u l-obbligi tagħhom. Bniedem li jkun stinka kemm felaħ biex ifaddal dik ix-xi ħaġa x'jinvesti jew inkella jkun sejħu xi self li għandu snin ħallas, għandu jkun marraf tajjeb dwar il-pass li se jagħmel huwa proprju dan l-għan tal-pubblikazzjonijiet il-ġodda. Il-Ministru Helena Dalli responsabbli għad-drittijiet tal-konsumatur fakret kif dawn il-pubblikazzjonijiet kienu għeda elettorali tal-Gvern u saħqet li l-linji gwida se jservu ta' struttura biex il-kwalità u s-servizz li jingħata f'dawn l-oqsma li għaċ-ċittadin jaf ikunu xi ftit komplessi ikunu ċari. Dwar dan tkellmet ukoll iċ-chairperson tal-Awtorità Helga Pizzuto. Bażikament il-guidelines jiġbru fihom f'mod ċar u konċis l-informazzjoni li għandhom ifittxu u jitolbu u l-obbligi li għandu anki service providers lehom meta jkun qed jixtru servizzi bankarji jew inkella jkunu qed jagħmlu jixtru xi servizzi ta' investiment finanzjarju. Iċ-charter brabta ma' servizz bankarju fi 11 punt uħud jitkellmu fuq tarif oħrajn id-dritt ta' rendikont annwali mingħajr ħlas u l-pressjoni fuq il-klijent. Jingħad ukoll li l-ewwel ilment għandu jsir mal-bank u jekk mhux sodisfatt il-klijent jista' jmur għand l-arbitru finanzjarju. Iċ-charter marbut mal-investimenti jitkellem dwar tipi differenti ta' investiment u jimmarka drittijiet u l-obbligi tal-investitur. Id-dokument jindika wkoll l-obbligi li għandhom li jippreparaw ruhom sew, speċjalment meta jkunu se jixtru xi servizzi finanzjarji, li ma jaħdux deċiżjonijiet bl-aġla u li anki jaddu informazzjoni neċessarja biex min ikun qed itihom jigwidhom ikun jista' jtihom l-aħjar parir. Intant il-Ministru Helena Dalli nnotat li permezz ta' twettiq ta' din il-wegħda elettorali, il-Ministeru li hija responsabbli għalih issa wettaq mad-90% tal-wegħdi elettorali li kien responsabbli għalihom.